Fl-isfond ta' ambulanza flimkien ma' numru ta' vetturi tas-sezzjoni tal-infurzar ta' Transport Malta, il-Ministru Ian Borg nieda l-kampanja Tixrobx s-suq. Huwa fakkar ukoll li aktar kmieni dan ix-xahar ġiet estiża s-sistema tal-punti għas-sewwieqa kollha. Dr. Borg qal li huwa jifhem li hawn min ma jaqbilx ma' din is-sistema, iżda qal li huwa jippreferi antiġipa traċedja u jwiddeb lil dak li jkun minn qabel milli jipprova jsewwi ħsara wara li jkun tard wisq. Imma tajjeb li wieħed iżomm f'moħħu r-responsabilità meta appoġġa bil-qiegħda qabad l-isteering u qed isuq il-vettura tiegħu. Sew jekk qiegħed waħdu, sew jekk qed u iktar jekk qiegħed rikeb oħrajn miegħu, però għal dawk li qegħdin madwaru fuq it-toroq. Din is-sena qed jitqasmu kaxxi b'numru ta' wedi sabiex ifakru lis-sewwieqa kollha sabiex f'dan iż-żmien ta' festi ma jixorbux u jsuqu. Il-Ministru qal li waqt din il-kampanja qegħdin jingħataw ukoll breathalizers disposable mingħajr ħlas minn Transport Malta li permezz tagħhom is-sewwieqa jistgħu jaraw jekk jaqbżux il-livell ta' alkoħol qabel ma jibdew isuqu. Dr. Borg temm billi jħeġġeġ lill-pubbliku sabiex juża mezzi alternattivi ta' trasport, fosthom it-trasport pubbliku, taxis jew trasport organizzat bħal vannijiet. Is-Sur Pier Vella mill-Kunsill għas-Sigurtà fit-Toroq qal li għall-ewwel darba 3 entitajiet ingħaqdu flimkien sabiex ikompli jitkattar l-għarfien. Saħaq li kulħadd għandu jkollu aktar prudenza u juri rispett lejn ħadd ieħor fit-toroq Maltin. Ħudu gost huwa żmien ta' fer, biss l-iktar ħaġa importanti jaraw lil fer li ħajkolkom magħkom qasmuh l-oħrajn. Jekk ħadd ixorbu tersux lejn karozzi.